il-verb għal-ġisem u għammar fostna. Odje Kristus natus est. Abbiamo già detto quanto tempo il choir da Canterbury e canta proprio da Odie Christus natus est. Il lum twilet Gesù, il lum twilet il Messia. Palma forse jettilkom betaġej tawwek Malta ftitilu. Kont nagħmel kors l-Ingilterra dwar spiritualità, psikologija u community building. U għadhem mill-affarijiet li tgħallimt f'dan il-kors hija empatija. Li jiena nader inħoss l-istess problema, l-istess feelings, l-istess difficoltà, l-istess rabbia, l-istess rejection li tkun għaddejja l-persuna li tiġi biex tkellimni. Però tal-hemm xi ħaġa iżjed minn hekk. Mhix biżejjed empatija li jiena nsir nifmek u nadrek u ngħix l-istess feeling tiegħek. Hemm xi ħaġa iżjed profonda u jsejħulha deeper empathy. U deeper empathy hija meta jiena jirnexxieli nintuwixxi n-nisa huma tajbin ħafna fiha. Veru huma tajbin. Kważi tiġihom naturali. Deeper empathy tfisser meta jiena qed nisma dak li m'intix tajt. Bl-Ingliż jgħidula crunch, tinduna, tajt hemm xi ħaġa, hemm xi ħaġa iżjed minn hekk. U din biex ta' kwista ma nistax nagħmilha biss meta jiġi persuna tkellimni jew tiġi tqer, imma irid ikolli atteġġiament matul il-ġurnata li jiena quddiem l-ieħor għandi dan l-atteġġiament li nisma u li nisma mhux biss dak li qed jgħid imma wkoll dak li mhux qed jgħid. Kien hemm ħabib tiegħi qed nitkellem miegħu dwar din il-ħaġa. Qal li jien bilkemm nifhem x'qed jgħidu aħseb wara dak li mhux qed jgħid. Jekk inti tħobb u meta jirnexxieli nħobb verament il-persuna mingħajr ma niġġudika nibda nisma mhux biss dak li qed tgħid imma iżjed dak li mhux qed tgħid. Allora, għaliex il-Vangelu tal-lum San Ġwann jitkellem dwar il-verb bħal-ġisem u għammar fostna. Ħafna bi il-translation li tkun hija u Ġesù sar bniedem bħalna. Mentre San Ġwann juża l-kelma ġisem. U fil-kontest ludi, il-kelma ġisem kienet assoċjata ma dak kollu li hu ħażin. Ma d-dnub, ma l-infedeltà, ma l-djufija tal-bniedem. Allura, meta ġesu il-San Ġwann jgħid u l-verb ħal-ġisem u għammar fostna ifisser li Alla li sal-bniedem bħalna billi ħaj il-ġisem tagħna bid-dnubiet li dan kollu ifisser. Il-ġisem ta' Ġesù huwa il-ġisem tal-bniedem. Il-ġisem illi jidirli il-ħadd li għandew ta' qabel kont kellimtkom dwar din little child li hemm ġo fina. U minn ħajsegwini dawn il-ġimgħat ħanitkellem ħafna iżjed fuq dan il-little child ta' ġo fina. Għaliex Ġesù Alla li huwa mħabba,
li se tazel jitwilet palazz, għaxħal la jista kollox. Immazel li jitwilet f'ir, f'maċtura, wahdu, imdawwa l-bnis l-soċieta t-barrabom, li kienu r-rajja, u li ħadd ma kien jabbih. Ħadd ma kien jabbih. Dan alla li bidda l-istorja 2000 sena ilu. Dan alla illi sar bnidem bħalna f'kollox barra midnux. Allura, x'inhu id-deeper meaning? X'inhu il-kelma li qed nisimgħu imma li m'aħniex nisimgħu? Il-bieraħ minn kien għall-qudisa ta' nofs il-lejl smajna r-razza u r-radika ta' Ġesu bħala bniedem. U issemgħu ħafna smijiet. X'imdaqgħet jibqgħu ċerti nies aw ċerti assassini preferu ma jgħidhomx. Għax kważi jdejquk tanti smijiet. 14 ġenerazzjoni, 14 ġenerazzjoni u 14 ġenerazzjoni. Dejjem smijiet waħda wara l-oħra. Imma l-iskop li l-Knisja tridna naqraw dak il-Vanġelu fejn jissemmew il-profeti kif ir-razza ta' Ġesù twildet min-naħa ta' Giuseppe. Meta inti tistudja l-ismijiet ta' razza u radika ta' Ġesù, kif ngħidu bil-Malti, kull razza għandha il-paljazza tagħha. U hemm ħafna paljazzi fir-razza u radika ta' Ġesù. Kien hemm min qatel, kien qattil, kien hemm min biex jisraq il-mara ta' ħadd ieħor bat ir-raġel tagħha quddiem fil-battalja biex jaqtlu, kien hemm min għamel adulterju, kien hemm min abbanduna lill-Alla, kien hemm min apposta ġab il-gwerer u d-batija, kien hemm ukoll min qaddis, kien hemm ukoll min kien profeta. Imma Alla sar bniedem bħalna biex jurina li r-razza u r-radika tiegħek hija unika, qatt ma ser kien hemm bħala u hija permezz tagħha li inti llum dak li jiet. Huwa biss meta naċċetta l-istorja unika tiegħi li nista' nifhem għaliex Alla bat lill-ibnu b'dan il-mod. Il-Vanġelu tal-lum jibda fil-bidu kien il-verb u l-verb kien Alla. U l-verb kien Alla. Għaliex il-Vanġelu juża l-kelma verb? Il-kelma saret bniedem. Il-verb huwa mhuwiex noun, imma huwa verb li tfisser xi ħaġa attiva. Għax il-kelma li sar bniedem u li kienet mill-bidu mhix il-kelma astratta imma il-kelma attiva, il-kelma li titkellem iżjed minn dak li qed tgħid. Minn minnkom iħobb il-pittura, naħseb qed mill-isbaħ pitturi li huwa s-sealing tal-Sistine Chapel, tal-Kappella Sistina tal-Vatikan, mamul minn Michelangelo. Meta tara dawk il-kuluri ftitilu irrinnovawhom u għamlu biċċa xogħol veru diffiċli ma veru tajba. Meta tara dik il-pittura, titkellem, titkellem. Għax il-kelma għal-volti dermejta imma jekk inti kapaċi tempatizza iktar fil-font, tinduna li hemm xi ħaġa iżjed minn dak li qed tara. Il-Shakespeare, il-plays ta' Shakespeare, Hamlet, Othello, King Lear, tinduna li hemm xi ħaġa iżjed minn dak li qed jgħid il-kittieb. Jew the fifth
Symphony da Beethoven. Jew The Ninth Symphony ta' Beethoven. Fejn jitkellem dwar The Ode to Joy. Ode il-anja tal-ferħ. Meta tisma' din il-mużika tinduna li hemm ħajja wara. U Ġesù ġi biex iġib din il-ħajja. Imma insaqsi Ġesù ġi biex iġib din il-ħajja. Fejn din il-ħajja? Illum tiftaħ it-television għadek tisma bil-gwerer kontra gwerer, bil-ġustizzji. Il-Papa li jitkellem ibes, u naħseb qatt ma kien hemm Papa jitkellem daqshekk ċar, dwar in-nies tal-Kurja, in-nies klerikali li jaħdmu fil-Knisja, u sejħilhom li għandhom l-Alzheimer spirituali. Veru klim ibes. U jgħidilna l-Papa li naqas isir. Inti sirt qassis mhux biex tagħmel karriera imma biex tkun umli u taċċetta x-xogħol għall-oħrajn. U l-Papa fid-diskors li għamel proprju jumejn ilu biex jagħti l-awguri tal-Miriet fetaħ il-kanuni biex ngħidlek dwar n-nies illi għamlu mill-Knisja u fil-Knisja il-karriera tagħhom. Iċċelebrejna dan il-lejl it-twelid ta' Ġesù, it-twelid ta' Little Child. Imma tfal illum qed jiġu abbużati, għadhom imutu, tfal tafu x'ġara fil-Pakistan, fejn tfal għax qed imorru l-iskola it-Talibani qatluhom, sempliċiment għax qed jridu jistudjaw dan. Tfal li m'għandhom xieklu. Tfal li naraw anke fl-istrina kif qed jgħixu ċerti tfal. It-tfal għalkemm ngħidu li huma l-għożla tagħna, meta naraw it-tfal fid-dinja kif qed jiġu trattat illum, tajt, imma Ġesù fejn? Fejn dan id-dawl li ġabilna Ġesù? Ifisser illi dan id-dawl irridu narawh il-fuq, iktar fil-font, mid-dlam ta' madwarna. Biex nagħmlu dan, nixtieq nissuġġerilkom xi ħaġa li tagħmlu. Nixtiekom illi meta tmur id-dar fil-kwiet, issaqsi lilek innifsek. Wieħed mill-personaġġi li laqatni jiena kien Giuseppe din l-istorja kollha. Immaġina tfajla ta' 14 sena tmur fuq il-boyfriend tagħha u tgħidlu ħares jiena ħajkollu tarbija mill-Ispiritu Santu. Li kien ifisser li dan ħajħaġruha. U Giuseppe li kellu dell-intuition, dik tfisser kellu dehra tal-Anġlu, ġo fih ħass xi ħaġa qawwija. Ġieli ngħidu minnha din. Tgħid, ma nafx nispjega, ma hekk inħoss kollok raġun. U Giuseppe rnexxielu jisma' dik l-intuition ta' ġo fih u jsegwi il-volontà tal-għalih. Saqsi li l-kien nifsek xkun tagħmel. Jekk jirnexxilekx, issegwi r-rida tal-la għalik anki f'momenti ta' taswit il-qalb u tad-dlam. The Person of the Year ta' Time Magazine, Time huwa magazine Amerikan magħruf ħafna, u kull sena jażel qabel kienet Man of the Year. Issa saru jsejħula Person of the Year. U l-Person of the Year ta' din is-sena ġabu ritratt tiegħu huwa raġel isu libes ta' astronauta, libes il-biss protettiv, libes il-biss abjad, b'wiċċu motti, għax the Person of the Year ta' din is-sena huwa
الطبة النيرسيس التي جلدوا لابولا في البايزي تالساوث تالأوروبا تالساوث تالدنيا وما داون الناس التي سجروا هايتهم واللي جيل كنام طبة اللي ميتوا عندها ببتين اللي هو انجينير اللي تلا يما بغيت نداو البايزي عش كلهم الماغني ما يهدموش لما سداو شينو للناس اتموتوا بلابولا بدن المرضى الريدة ميتوا 6300 روح فيجا لنا فوبيهم وداون الناس اتعلموا الكمديتا تاع الاسبتاريات في اوروبا في امريكا ويمروا يسوغراو خيتهم في افريكا في داون البايزي باش يلبوا دين المرضى تاع الابرا وندو راجون التاي ماجازين اللي اوفرا all'attenzione italiana da un inis di saro the person of the air i van hafna dlam madwarna imanna u kol hafna persuni li atuna daul ma pal stile illi laqu fi dlam ta lei illum naħseb hafna minna se naddu il-miliet ma nis li nħobbu ma nis li nimportana minna kun aware l-nis ta' madwarek għandhom bżonn l-attenzjoni tiegħek, għandhom bżonn l-imħabba tiegħek. Inawguralek li dan il-miliet ikun miliet speċjali fejn Ġesù isir bniedem, isir verb, anki fil-familja tiegħek, permezz tiegħek.